Skont l-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt f'Malta, it-twaqqif ta' kummissarju għall-istandards tal-ġudikatura huwa pass pożittiv biex isiru l-menti dwar l-imġiba ta' membri tal-ġudikatura. Innota bosta żviluppi pożittivi fil-qasam tal-ġustizzja, fosthom iż-żieda ta' 11% fil-budget u żieda fl-ammont ta' prosekuturi u prosekuzzjonijiet li waslu biex is-sena l-oħra inħarġu 74 qatt ta' akkuża. Fl-istess waqt, il-Kummissjoni Ewropea esprimiet tħassib dwar id-dewmien fil-proċeduri legali u l-bżonn ta' iktar effiċjenza fil-proċeduri legali insegwu. Twaqqif tal-Kummissarju għall-Istandards tal-Ġudikatura ntlaqa tajjeb mill-Kummissjoni Ewropea. Fl-aħħar rapport dwar is-saltna ta' dritt f'Malta, l-Kummissjoni qalet li din il-kariga hi struttura tajba biex jidħlu l-menti dwar il-ġudikatura li mbagħad tista' tittieħed azzjoni kontrihom. Intqal il-Kummissarju jeħtieġ jissigura li l-investigazzjonijiet isiru b'indipendenza u imparzjalità. Ir-rapport juri li kważi nofs il-popolazzjoni u 2/3 tal-kumpaniji qisu